Max-xahar ta' frar ma nistawx ma niftakrux fin-Namur, fl-Erusija u f'San Valentinu, il-qaddis patrun tal-maħbubin. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lejn it-tradizzjonijiet orali brabta ma' dan is-suġġett jaħraq. Skont Giuseppe Cassar-Pullucino fil-ktieb Il-Folklor Malti, il-mara hija ċ-ċentru ta' drawiet tal-imoddi marbuta man-Namur u l-Erusija. Fost oħrajn il-popolin inqeda batt ta' qwiel u djomi li bejn wieħed u ieħor iż-żagħżugħ ta' dari kien jimxi fuq dawn il-pariri tax-xejter fil-popolin meta kien jasal biex ifittex tfajla għaż-żwieġ. Ngħidu aħna l-Malti jgħidlek tieħux għażla kera għax tistmerra, tieħux mara sabiħa għax ikollok tħarisha. F'dan il-qawl qed jingħata parir biex it-tfajla la tkun kera ħafna għax iddejjaq liż-żagħżugħ u lanqas sabiħa ħafna għax ikollu joqgħod attent għaliha biex ma joħduhilux. Proverbju ieħor, tfajla ħuda minn tarta nies jistgħu. Fl-modi l-arusa kienet tingħata id-dota, allura jekk tkun ġejja minn familja li jkollha xi ftit tal-flus, l-arus kien se jmur aħjar għax ikollha naturalment dota tajba. Madankollu hemm proverbji li jikkontradixxu xi ftit dan il-qawl, pereżempju aħjar imqatta u ħorra milli għanja u morra, jiġifieri aħjar onesta għax il-kelma ħorra tfisser onesta milli sinjura. Minn dawn l-eżempji jidher li l-qwiel u l-idjomi kienu jservu ta' pariri biex ngħidlek biex l-għażla għal tfajla sewwa ssir bil-galbu. Min-naħa l-oħra t-tfajla ġoda romma x'int tkun lesta żwieġ, il-missier kien ipoġġi qasrija ħabaq fuq il-lemin tat-tieqa u qasrija bil-qronfor aħmar fuq il-xelluk. Drawwa li kienet komuni f'dan il-waqt kienet li t-tfajla flimkien ma' sħaba nhar San Ġwan kienet iddewweb iċ-ċomb u tixħtu ġol ilma u skont l-għamla li jieħu meta jiksaħ u jaqgħad tkun tista' tbassar se tkun xortija fl-għażla ta' żewġa. Ngħidu aħna jekk iċ-ċomb kien jieħu għamla ta' dgħajsa, kienet taħseb li żewġa kien se jkun baħri. Jekk jieħu l-għamla ta' masqa pereżempju aktar żewġa jkun xi bidwi. Drawwa oħra kienet li f'lejlet Santa Lina it-tfajla titlob lil din il-qaddisa biex tħallimha xortija u tagħmlilha l-qalb tiżżewweġ. Pereżempju din it-taqbila li għatija Cassar-Pullucino. Santa Lina tar-risq u l-ħniena ħallimni xortija llejla, la rida ħamra lanqas irrida bajda imma rida ħadra. Cassar-Pullucino josserva li t-tfajliet kienu jitolbu hekk għax il-lewn aħdar ifisser tama u żżożija hija bla dubju iż-żmien tal-ħolm. Iż-żagħżugħ waqt l-għażla tfajla ma jkunx jaf kif jidher kompletament il-wiċċ ta' tfajla minħabba li kienu jinsattru bil-mustaxija, jiġifieri jagħtu nofs wiċċhom maktur. B'dan il-mod l-arus ma jkunx jaf jekk l-arusa ħadiġ grazzja miegħu l-aktar ikun rat ħares xi ftit liħ. B'xi mod jieħu grazzja magħha u biex jurija li jrida kien jitfaqrhom fl-ħamra fuq widintu u maktur aħmar fuq spaltu. B'tarf wieħed f'ħalqu u kien jibda jitlajja lejn fejn kienet toqgħod it-tfajla li jixtieqha bħala l-arusa tiegħu. Kien ukoll ġieli anke bl-akkumpanjament ta' sħabu janni taħt it-tieqa tagħha. Għanjiet bħal dawn li ta' parteċipant waqt intervista bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti. Jien ġejn hawn il-lejla nanni taħt it-tieqa tal-ħanina, jien barra u hija ġewwa iż-sbejħa Katerina. Wiċċek warda qed ingħidlek għal tapposta ġejda l-ħin, jekk int triqda u mismani, jekk int imqajma ħu pjaċir. Skont Cassar-Pullucino dan it-taqbil kien jibqa' sejjer żmien sakemm fl-aħħar in-namrat imur għand il-ħuttab jew ħuttaba. Il-ħuttab xogħlu kien li jfaħħar kemm jista' tajjeb tal-arus jew tal-arusa u mid-dialogi ta' De Soldanis u minn xi materjal ieħor li jagħti Cassar-Pullucino wieħed x'aktar x'ikun jaf bejn wieħed u ieħor x'kien jingħad l-ewwel għand il-ħuttab u wara għand omm ix-xebba.
Min wara din il-laqa, il-ħottab kien imur jara fl-iżżagħżugħ li mbagħad kien jibgħatu biex jgħid lill-ommu dak li sar u l-ħottab jerġa' jfaħħar kemm jista' li tfajla li tħajjar għaliha l-ġuvni. Wara li kulħadd jikkuntenta l-arusa flimkien ma' xi ħabiba kienet tmur għandhom mix-xebba biex bil-kliem jagħmlu ftehim dwar id-dota. Ftehim li aktar tard f'lejlet it-tieġ kien isir bil-miktub għand in-notar. U minn hemm imbagħad tibda t-tħejja għal dakinhar tar-rabta li kienet issir f'dar l-arusa. Wara dan il-jum ta' rabta, iż-żagħżugħ seta' jmur ikellem lill-arusa tiegħu x'ħin irid. Iżda qabel jitkellmu hi kienet toqgħod fuq u hu isfel. Sakemm naturalment jasal jum it-tieġ l-arusa ma kienet toħroġ qatt minn dara ħlief għal qudiesa għax jekk kienet toħroġ l-arus seta' jħassar kollox. Bla dubju llum il-ġurnata dawn id-drawwiet marbuta man-namur u l-erusija illum inqataw għal kollox. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.